kollox huwa ppjanat li jkun hemm 9 seduti parlamentari bil-ħin jinqasam l-istess bejn id-deputati tal-Gvern u l-Oppożizzjoni. Fetaħ id-dibattitu id-deputat Laburista Evarist Bartolo li qal li d-divorzju jiġi wara tkissir ta' żwieġ u mhux id-divorzju iġib it-tkissir ta' żwieġ. Huwa tkellem dwar it-trobbija tiegħu familja maquda kif ilu miżżewweġ iżjed minn 33 sena u li m'għandux bżonn id-divorzju. Iżda qal li hu ma jistax iċaħħad id-divorzju lil persuni li ż-żwieġ tagħhom falla. Qal li bħalissa min għandu l-flus jista' jġib id-divorzju minn barra u jkun rikonoxxut f'pajjiżna. Staqsalek għaliex il-Maltin li għandhom bżonn id-divorzju f'pajjiżna m'għandhomx ikollhom dan id-dritt f'Malta. Huwa qal li għandu jkun hemm separazzjoni bejn Knisja u Stat f'soċjetà miftuħa fejn hemm libertà għal kulħadd. Il-vera demokrazija qal Evarist Bartolo titlob li l-maġġoranza m'għandix timponi lilha nnifisha fuq il-minoranza. Evarist Bartolo qal li l-abbozz ta' liġi li ressaq flimkien mad-deputat nazzjonalista Ġafri Pulicino Orlando huwa favur divorzju responsabbli. Il-koppja trid tkun ilha mifruda 4 snin u li jingħata manteniment xieraq għas-sieħeb jew sieħba u t-tfal sakemm itemmu l-edukazzjoni terzjarja tagħhom. Għan-naħa tal-Gvern tkellmet il-Ministru Dolores Cristina hija kritikat il-mistoqsija li tipproponi l-Oppożizzjoni fejn skonti qed tilab bl-emozzjoni tan-nies. Qalet li l-problema ta' tkissir ta' żwieġ hija biss perċessjoni. Fl-istess waqt iżda qalet li tħoss dilemma fil-ħsieb tagħha f'każ ta' nisa vittmi ta' vjolenza domestika. Qalet li mhux minnu li d-divorzju jnaqqas il-koabitazzjoni u l-weġgħat ta' tfal. Id-deputat Laburista José Herrera qal li huwa l-mument opportun li l-kwistjoni tad-divorzju tkun diskussa. Qal li huwa insult lejn il-poplu Malti li wieħed jgħid li mhuwiex iż-żmien ideali li tittieħed deċiżjoni dwar dan. Herrera qal li żwieġ f'pajjiż Kattoliku għandu żewġ aspetti, l-aspett sagramentali u l-aspett kuntrattwali. Qal li huwa l-Parlament li għandu jiddeċiedi fuq l-aspett kuntrattwali u mhux il-Knisja. Il-mozzjoni affirmata mill-34 membru tal-Oppożizzjoni Laburista u tgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza fil-Parlament.